nħobbok jiena ejja nħobba. Ħarsit li barqet li għajnejha. Ma dak il-ħin ksaħt. Lil Lucy u Caroline żgur tiftakruha. Bdejt immer il-widnija, jekk jien smajt sewwa jew le. Ara jħassa se tibda tajjat li ma darba kienet. U ma reġitx. U dik nixtieq naqlaħ nitla fid-dawl tajnejja u nismaħħa tgħidli ma. Għax ħażik dal-kelma ma ħafna. Ma tistax tiddeskrivi meta jkollok tfalek. Xi tħoss. U żgur li tiftakru lil Graziella, oħt Caroline. Għalkemm uħti b'diżabilità, imma turik li tħobbok, ma tkellmekx imma il-ħarsa ta' jnejha d-daħqa, it-tafisa ta' idea. Li ma tafux huwa li Caroline ilha xarej l-isptar ġo wheelchair għax kienet involuta f'inċident ikraħ bil-karozza. Naf li smajt il-karozza tistartija. U daqshekk, ma nafx iżjed. U meta ġejt f'sessija, insib ruħi l-ITU. Jgħidula li fl-inċident tilfet lil binta Graziella u lin-neputija tagħha Felin. Għalt li nan. Għalt li senti bad news. Għalt li għamela xġara jien. Għalt li il-mami u għahti għamlet tikbi. Għandi l-ġaralu għamlet li jek. Xinu għandi la midu. Iva maħal nananni għadli ħallewna u tista taħseb ġo xibqa fi t-nej minn familja. Ma nafx kif ġarajek. Ibsa da biex ġaraħa bl-żugu dijek. Kull fej imurru dajem fl-imkien. Il-ħin kollu nikbiju. Ma nafsen għabandami minn ajru. Ma nistax nistabar. Lil Lucy għettila grazzi tal-li laqadna l-isptar. Taxux qalbi, taħt qalbi ma'kom fl-istessin. Nkun irrid nitgħaddel fuqhom jien ma ġad. Tladuni waħdi. Issa li Caroline tilfet il-loħta, tilfet li l-omma x'qeda l-isptar, għalli ħares ma kienitx id-dar tal-Providenza. Ringrazzjan Feder Martin għal dak kollu li jagħmel mat-tfal. Għax il-vera maħna mistrija l-għadin taħt idea. Għax veru għanda bżon tal-għajnuna taħu. Nitlobkom ma tinsewhomx jekk jogħġobkom. Grazzi tal-li seċċemper.